Dan li qed naraw jiġri huwa straordinarju fuq ħafna livelli. L ħaġa mhux biss l-fatt li mar id-dawl fi nifisha ġa ta' dwejja anke għal ftit, mhux biss għaliex mar id-dawl f'din is-sħana ukoll huwa variable li jkomplika l-affarijiet, imma mar id-dawl f'din is-sħana għal ħafna sigħat u mhux biss ripetutament u mhux biss imma donnu u għawek l-inkwiet tiegħi u donnu li qed jiġri huwa li propju ma nafux qed jiġri. Dan qalu l-professur Andrew Azzopardi meta stqar li l-inkwiet kbir tiegħu u ta' kull ċittadin mhux biss li mar id-dawl f'disħana għal sigħat twal iżda li donnu ma jafux kif se jsolvu din il-problema. Andrew Azzopardi semma kif anke l-pazjenti fl-Isptar Monte Carmeli li diġà għandhom ħafna problemi xi jikkumbattu spiċċaw fid-dlam u fis-sħana. Semma wkoll l-istat tal-biża fl-Isptar Mater Dei fejn mar id-dawl għal madwar 50 minuta. Il-professur Azzopardi insista li huwa id-dmir tagħna bħala ċittadini li nitkellmu għaliex din mhix ixju partiġana imma hija problema enormi ta' nuqqas ta' governanza serja. Dak mhix ixju tan-nazzjonalisti, tal-laboristi, tal-ADPD, ta' dak tal-ieħor tal-oħra. Il-problema hija li dal-pajjiż għandu problema kbira, enormi ta' governanza. Problemi ta' traffiku li ma nistawx insibu tarf tagħhom. Problema ta' kostruzzjoni li belat il-kulħadd. Problema ta' bini u tranġar ta' toroq bla kont kulħadd jistenna ħadd ma jaf se jsir. Toroq illi minn żewġ lejn isiru lejn waħda meta nafu kemm ikun hemm traffiku. Problemi fejn jitħallsu l-flus biex isir sptar ma jsirx. Problemi li aħna għandna power station, għandna interconnector, għandna dedikati 20 ta' miljuni ta' euro biex jitranġa il-problemi li għandna jew li qed jgħidulna li għandna fid-distribuzzjoni. U wara xi kollok nis frustrati, nis irrabjati, nis imdejqin, nis għajjinin. U saħa għal darba darbtejn li aħna bħala ċittadini ta' dan il-pajjiż għandna dritt ngħixu ta' nies għax inħallsu t-taxxi nippruvaw nagħmlu xogħolna, nieħdu ħsieb il-familja u nġorru responsabiltajiet. Bil-professur Azzopardi jgħid illi kif inġorru aħna ċertu responsabiltajiet għandu jġorrom ħaddieħor. Fuq kollox u appella lil gvern biex ma jaħlix aktar ħin fuq ritratti fit-trinek għaliex il-poplu għandu dritt jgħix kwalità ta' ħajja tajba u xierqa. Xamru l-kmiem u hekk joġobkom solvu il-problema. Ruth Zammit għal Net News.